Il-Malti ta' 32 sena li ġie identifikat bħala Johan Falzon qed jinżamm arrestat fi Sqallija wara nqabad b’231 kilo marjuwana fuq trakk li kien se jitlaq mill-port ta' Pozzallo lejn Malta bil-katamaran. Ix-xufier li jaħdem ma' kumpanija Maltija li ġġorr il-merkanzija ġie arrestat waqt li kienet iġorr droga fit-trakk tax-xogħol. Rapport fil-medja Taljana qalu li l-Malti nqabad mill-uffiċjali tal-Gwardja di Finanza ta' Ragusa fil-lejla ta' bejn it-3 u l-4. Żied jingħad li r-raġel twaqqaf mill-uffiċjali ta' dwana ta' Pozzallo war li beda jaġixxi b'mod suspettuż ftit tal-ħin qabel ma kien se jsuq it-trakk għal fuq il-katamaran. Qalu li ż-żewġ tiklieb tar-razza German Shepherd bl-isem ta' Kwi u Primo ġibdu l-attenzjoni tal-uffiċjali bid-droga li seta' kien hemm fuq it-trakk misjuq mill-Malti. Minnu fih bdiet tfittxijiet fuq it-trakk fejn sabu 114 pakkett bil-marjuwana moħbija għal pakketti oħra u li b'kollox kienu jiżnu 231 kilo. Falzon ittieħed f'ħabs f'Ragusa sakemm jibda ddej proċeduri kriminali fejn mistenni jiġi mixli bit-traffikar ta' droga. Il-medja Sqallija qalet li din il-qabda issegwi qabdiet oħra fl-aħħar ġimgħat fosthom Maltija li nqabdet b'52 libsa iffalsifikati ta' ditta rinomata. Intant One News jinsab infurmat li fl-2010 Falzon kien instab ħati ta' serq ta' karozza u ġie kkundannat 18-il xahar ħabs sospiżi għal 2 snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.